Dino u Sandra, grazzi u l-familja kollha li l-qajtuna hawn. Ġejta għax staqt niddiskuti magħkom il-ħajja tal-familja nisranija. Jiena nafkom naf li intom bħala familja tippruvaw tgħixu il-valuri insara u meta tagħmlu hekk intom tkunu dawl għall-oħrajn jew profeti għall-oħrajn kif jgħid il-Vanġelu. Fuq San Ġwan il-Battista għalilna Ġesu xi Ħristu taraw fid-deżert. Xi raġel li bessa bih ngħidilkom profeta waqma minn profeta għax kienet iħabbar il-kelma tagħna. X'valuri tgħixu hekk intom fil-familja tagħkom? Fimni, tipprova tagħmel mill-aħjar. Huwa obbligu li bħala missier u bħala nagħtu mill-aħjar li nistgħu mill-valuri tagħna lejn l-ulied għax skont li tiżra taħsad. U tipprova tagħmel li għalina Ġesu fil-Vanġeli li tħobb sagrifiċċju il-familja dik li tirrekjedi u sagrifiċċju. Ejja nibdew minn wieħed mill-valuri għax nitkellmu fuq il-valuri u ma nsemmuhomx nintilfu ftit. Ir-reliġjon, il-fidi. Il-fidi. Intom hija l-qalbkom il-fidi naf. Għalikom u anke l-uliedkom għax rawimtuhom fiha. Kif tgħixu għar-reliġjon fil-familja tagħkom? Il-reliġjon bħala il-fidi għandna hija direzzjoni. Jekk inti titbijat minna, titbijat minn Alla, il-familja tkun qed tirriskja li tikrolla, li anke l-ulied jibdew jixorbu. L-omm u l-missier ma jibdewx jġibu ruħhom sew kif suppost, it-tfal jaraw, jiġu rebelli minnhom infushom għax jieħdu jikkopjaw x'għamlu l-omm u l-missier. L-aħjar li tgħix li dejjem timxi mal-Vanġelu u tersaq lejn dan Alla bl-imħabba li duri kemm jista' jkun il-verità magħhom. Spiss konna ngħidu li familja biex tibqa' flimkien, titlob flimkien. Jien naħseb li veru, titolbu fil-familja. Kif titolbu meta? Insibu ħin fil-għaxijiet Alla volja naħdem biex xift, meta ma jkunx fil-għaxijiet forsi jkun ħin tal-sodda jew ħin ġranet oħra li jingħat l-użarju. Nhar ħadd inħobbu ninġabru madwar il-mejda ftit qabel l-ikel, nippreparaw il-mejda, jintqal ftit talb u salm biex tatifil l-Alla bħala hija ġurnata ta' ħadd, ġurnata ta' festa, speċi, u mbagħad it-tfal joħorġu bil-problemi tagħhom aħna nlaqgħu. Il-Vanġelu mal-ħajja tagħna. U jitolbu tfal. U jitolbu il-problemi tagħhom. Kif inkunu fi spiritu ta' dak il-ħin tal-kelma madwar il-mejda, nkunu fi spiritu ta' talb. It-tifel jew il-missier jew l-omm minar ma jrid jgħid li jħoss u minar rebellizzjoni ta' xiex mhux kulħadd jaqbel li din tminja ma tantx naqblu. Għax intom familja ta' tminja. Daqshekk huwa. Għaw wieħed nieqes il-kbir. Illum jgħid il-privat. Mhux kulħadd jaqbel, allura dak l-ispirtu tajjeb li dak il-ħin ikollna madwar dik nistgħu ngħinu jew insolvu l-problema li tkun inħalqet. U jien assumi anke il-qudies l-Ewkaristija tmorru flimkien bħala familja. Ekku mela. Għax issa ma tkunx farżar għalkemm jien anke meta jkunu żaru jibku neżiġi li jiġu flimkien bħala familja billi jkun naqra ifaħru l-Alla jkunu qegħdin it-tfal fil-qudies. Imbagħad pereżempju bħala ħajja tal-familja għaqda hekk dik li ngħidu naqsmu kollox flimkien kif tgħixuha? It-tfal draw li l-oġġett li naqalgħu se jinqasam bejniethom. L-ebda tifel ma għal-oġġett u ma jħallihx imissu l-ħutu. Għal-bidu jisu ħajqbad jifraħ biħwek, imma automatikament għara xandi u xinu anka ħna, aħna mdorin bil-providenza. U daqqa tiġi xi ħaġa anka ikonna żejjed, inħabtu l-min tagħna u draw it-tfal ukoll. Laptop, il-computer, mhux ħaġa li jżommu għalihom, anka logħba. Ġifieri dak li jidħol huwa ta' kulħadd. Ejwa ta' kulħadd. Jafuha minna regoli ta' xejn, jaqsmuha. Ħanaqbad fuq valuri ieħor ix-xogħol. Inti taħdem barra mid-dar biex taqla l-ħobżra ta' kuljum, Sandra qalet li ma taħdimx barra mid-dar u nista' nifhimha sitt tfal taħdem full time. Ħafna xogħol, ġifieri ix-xogħol tad-dar, nixtieq indur hekk naqra fuq Sandra u nitkellem naqra fuq ix-xogħol tad-dar. Għaliex ix-xogħol huwa valur nisrani, kulħadd irid jaħdem. Min jaħdem barra mid-dar u min jaħdem fid-dar. It-tfal, naħseb il-kbir jaħdem, Sandra. Il-kbir skola bħalissa,
jumej skola u 3 ijiem jaħdem fil-ġimgħa. Imma l-oħrajn ma jaħdmux b'dak ix-xogħol illi idaħħal xi ħaġa minnu. Imma ma jfissirx li għax ma ndaħħal xejn mix-xogħol li nagħmel dak mhux xogħol, inti taħdem hawnhekk. Jista' jonqos familja ta' 8 kemm tittaħdem. It-tfal jgħinu fix-xogħol tad-dar. Iva le jgħinu. Bħal speċi waslu f'punt fejn bil-fors il-neċessità dik li tirrikjedi. Għax il-familja mhix żgħira. Għalhekk, kulħadd tagħti daqqatit. X'tib ta' xogħol jagħmlu? Fimni, ġieli xuttaw platti, min jitalla żraben, min jaqla ħwejjeġ. Ġifieri għalej speċjalment il-kbar ukoll immorru jixtruli u kollox. Is-sodot pereżempju jagħmluhom huma. Is-sodot iva, għanżir ma jagħmluhom. Ma tipretendi ma jagħmluhom. Forsi tirraġa naqra warahom. U dik hekk sabiħ għall-ħajja tal-familja, ġifieri li kulħadd jagħti semu fix-xogħol tad-dar. Semmejna 3 valuri fost dawk il-valuri familjari li nistgħu nsemmew illi anke joħorġu mill-Vanġelu. Semmejna l-valur tal-fidi innifisha. Aħna nemnu u ngħixu għall-fidi tagħna. Semmejna il-valur tal-ħajja familjari li mħabba u laqda lu naqsmu kollox flimkien u semmejna l-valur tax-xogħol. Hemm iktar valuri, imma grazzi li intom tajtuna eżempju kif il-ħajja tal-familja tista' tgħix il-valur insara u tkun anki dawl u profeta għall-oħrajn biex ta' eżempju għall-oħrajn biex jgħixu dawn il-valuri u jgħixu l-ħajja kif għallimilna Sidna Ġesu Kristu. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġwanni li kien fil-ħabs sama bl-emejjel tal-Messija u bat għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħaddieħor? Ġesu wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiqu, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelu jixxandar lil foqra, ħin jumin ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażbad ix-xejjer mar-riħ? Xi ħriġtu taraw? Raġel libes fin? Dawk li jilbsu fin fil-palazzi tas-slaten issibhom? Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva, ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuq hemm miktub: Ara, jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost ulied in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista, u b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna tas-smawiet huwa akbar minnu.